Stupru tal-Gżira Awċija. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fil-gazin tal-Partit Nazzjonalista fir-Rabat Għawdex. Fakkar kif l-uniku sptar li għandu Għawdex għadda għand kumpanija li fi ftit xhur għamluh flus. Il-Gvern Malti meta ġie biex jagħti l-isptarijiet tagħna lil barranin għaddihom lil kumpanija li qatt marat imqar pazjent wieħed. Ar minn hekk sostna Adrian Delija il-Gvern għadu sal-lum jagħti miljuni fi flus lil Vitals. Tafu li dawn qed jisirquna. Tafu li daw qed jieħdulna l-affarijiet daħlu ġoddar tagħna. Ħadulna kollox. U għax intebaħna qed inħallsuhom. Flok naqtawlhom rashom għax serquna qed inħallsuhom. Xar wara xar wara xar. Iżda minkejja dan il-Gvern mhux talli ma ħax azzjoni u kiseb lura l-isptarijiet, iżda l-Gvern qed iħalli din il-kumpanija tgħaddi kollox lil kumpanija oħra. Wiegħed li quddiem dan l-Oppożizzjoni mhux se tħalli lil min ikompli jisraqna. Sostna li l-Oppożizzjoni lesta tieħu azzjoni mhux bil-kliem biss. Meta jkollok xi ħadd li ddieħel id-dar ħajjaqbad iċ-ċavetta qed tarah jisirqek imbilli tparla biss ħajjisirqek xorta. L-istess fil-każ tal-Università Amerikana fejn il-Gvern tagħlaq art fosthom iż-żonqor lil kumpanija li lanqas imqar kellha sija ta' tagħlim fl-istorja tagħha. Minkejja falliment ċar tal-Università Amerikana, il-Gvern iħallihom iżommu l-artijiet fost riskju li issa se jintużaw għal spekulazzjoni. Ħadd mhux jibqa' jitħaq bejna. Adrian Delija tkellem ukoll dwar il-ġustizzja, id-demokrazija u s-saltna ta' dritt, hekk kif il-Gvern indaħal u għalhekk bdew jitnawru l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. F'pajjiżna dak kollu li hu bażi tas-soċjetà normali qed jitkisser u jiddajjef. Quddiem dan kollu, il-poplu Malti Wawċi għandu għażla li jew jikkuntenta inkella jieqaf lil min qed jisraqna u min qed iħalli dan isir. Għandkom għażla, ħuti Għawċin. Jew tibqgħu tibżew, jew tiġu ma' ġenb il-Partit Nazzjonalista ħalli għal darb'oħra issibu ħajt ta' ken, issibu sur ta' saħħa, issibu min ħajitkellem għalikom, issibu min ħajjieqaf ma'kom biex nuru illi Għawdex mhuwiex tal-biża', Għawdex mhuwiex fewdu tal-Labor, imma Għawdex huwa opportunità tad-deb għal min verament iħobb il-art welidu. Adrian Delija wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem għal Għawdex kif dejjem għamel. U l-impentana hu li hawnhekk ma niġux biex nitkellmu, hawnhekk ħaniġu biex niġġieldu għalikom illum għada u fil-ġranet li ġejjin. Qabel id-dialogu, il-ġurnata tal-kap tal-Partit Nazzjonalista bdiet biżjara fix-xara fejn Adrian Delija ltaqa' ma' diversi persuni u residenti. Fost l-oħrajn kellu wkoll laqa' mal-eks membru parlamentari Louis Refalo li serva fil-Parlament bejn l-1981 u l-1996.